Il-versi ta' dan l-innu li qed tisimgħu, l-innu ta' filgħaxija, inkitbu minn Dunkarm Bsajla. Il-mużika hi tas-Surmast Giuseppe Caruana. Il-poeta Dunkarm Bsajla u s-Surmast Giuseppe Caruana tawna bosta innijiet sagri oħra, fosthom Tina l-ħlewwa tal-isna tas-sema, l-innu ta' filgħodu u fil-ħlewwa ta' Mejju. Dunkarm Bsajla twieled ħażebbuġ fit-18 ta' Ottubru tal-1871. Ommu u missieru kienu żebbuġin u ġejjin minn familji tal-bdiewa. Filwaqt li ommu kienet mara tad-dar, missieru kien baħri u għalhekk Dunkarm ma setax iqatta' ħin twil miegħu. L-ewwel skola li fiha attenda Dunkarm kienet l-iskola primarja tal-Gvern ta' Ħażebbuġ. Dan kien li sbaħ żmien għalih. Wara daħal dritt is-seminarju u minn hemm ta' 23 sena ħareġ qassis. Barra li kien qassis, Dunkarm kien għallim. Kien għallim tħuli u fuq tiegħu u waqt il-ħin tal-mistrieħ kien iħobb jaqbad il-mandolina u joqgħod idoqqa. Fi żmien li qed nitkellmu dwaru, il-lingwa Maltija ma kienitx apprezzata u ma setax jonqos li Dunkarm għall-ewwel beda jikteb il-poeżiji bit-Taljan. Qodwa waħda żewġ kittieba, il-Monsinjur Paul Gallia u José Muscata Zoppardi, iltaqgħu ma' Dunkarm il-Belt. Qalulu li huma kellhom jibdew joħorġu gazzetta bil-Malti. Din il-gazzetta kien jisimha Il-Ħabib u huma stidnuh biex jiktbilhom xi poeżija sabiħa bil-Malti għall-ewwel ħarġa. Din kienet sfida kbira għal Dunkarm u ħassu jaqta' qalbu. Iżda mbagħad niżel arkub teħ quddiem l-inkwatru tal-Madonna li kellu f'kamartu u talab lill-Madonna tgħinu. Dik il-lejla Dunkarm kiteb l-ewwel poeżija tiegħu bil-Malti, semmiha Quddiem xbija tal-Madonna. Kienet is-sena 1912. Sentejn qabel faqqet l-ewwel gwerra dinjija u Malta kienet kolonja tal-Ingilterra. Dunkarm kellu 41 sena. Quddiem xbija tal-Madonna. Hekk kont sabiħa meta rajtek darba f'ħolma, fil-għena taż-żorija tiegħi. Kont rieqed waħdi f'sodda ċkejkna imwarba u int mis-sema nżilt u qatt ftit miegħi. Hekk kont sabiħa jien niftakar sewwa meta fil-ħolma ta' żorit il-maħtek ta' għajnejk ta' fommok kienet din il-ħlewwa u jien f'imħabti bl-isem Tom sejjaħtlek. F'din id-dar ġewwa triq li Fran fil-Belt Valletta, Dunkarm għatta bosta snin. Ma kienux żminijiet faċli għal Dunkarm u hawnhekk u ma kienx għal qalbu ħafna. Għex f'din id-dar ħajja kwieta u pjuttost ta' waħdu. Għal xi żmien l-uniku ħabib li kellu kien daqsxejn ta' għasfur lelluxi li għalih kiteb il-poeżija Lill-Kanarin tiegħi. Dunkarm baqa' dejjem mimli bi ħsibijiet kbar u b'imħabba safja lejn il-lingwa tagħna. Miet fit-13 ta' Ottubru tal-1961 meta kellu kważi 90 sena. Kien tassew xieraq li Malta tfakkar lil Dunkarm permezz ta' monument f'post prominenti. Dan sar fit-tarf ta' triq Sant'Anna l-Furjana, eżatt intu dieħel il-Belt Valletta fuq ix-xellug. Kull sena, fit-18 ta' Ottubru, jiġifieri fil-jum meta twieled Dunkarm, niċċelebraw Jum Dunkarm u kif xieraq issir ċerimonja bis-sem ta' tfal tal-iskola u b'diskors tal-okkażjoni. Dunkarm huwa il-poeta nazzjonali tagħna l-Maltin. Jibqa' magħruf l-iktar għal versi tal-innu Malti. Did-darba l-mużika tlestiet mis-Surmast Robert Sammut. L-innu Malti, forma ta' talba lill Alla biex iżomm idejh fuq Malta tagħna,
jindaq jew jitkanta f'diversi okkażjonijiet. Qabel xi logħba futbol meta jilgħab it-tim nazzjonali Malti, meta jasal il-President tar-Repubblika għal xi ċerimonju uffiċjali u f'okkażjonijiet kulturali meta jattendi l-President.